Malta mistennija tilħaq il-mira li sa tmiem is-sena ddieħla tiġġenera 10% tal-enerġija konsumata minn għajjum li jiġġeddu. Ċifri pubblikati mill-Eurostat juru li matul is-sena li għaddit Malta ġġenerat 7.2% minn għajjum li jiġġeddu bħax-xemx. Din iċ-ċifra se qed tintlaħaq permezz ta' diversi skemi li l-Gvern ta' matul l-aħħar snin ewlenin fosthom l-iskema tal-pannelli fejn sa issa 22,000 dar installat sistema ta' pannelli tax-xemx. L-inġinier Charles Buttigieg mill-Aġenzija għall-Enerġija u l-Ilma għalk fil-pajis qed jiġġenera 130 megawatt ta' enerġija mill-pannelli. Sa biex nagħmlu iżjed faċli biex tifhem. Qabel dilemara phase 1 kienet 120 megawatts. L-lum ġirim uħlin għanna 10 megawatts iżjed minn dilemara phase 1. Min kjalli l-istatistika pubblikata turi l-Gvern Malti qed jagħmel l-almu tiegħu biex jintlaħqu l-miri it-triq hija t-tela. Huwa kif qed lek in-line anzi u iżjed mit-traġektur li ġiet imponuta fuq Malta. Lex dan jinħadem hemm metodoloġija kif jinħadem qiegħda fid-direttiva li fil-fatt tgħid li sa 2017-2018 għandu jkollna 6.5, fil-fatt aħna ġilħaqna 7.2. Kif inhelli dan huwa online ma' trajectory li sabiex aħna neħqu 10%. Il-Ministru għall-Enerġija Joe Mizzi qal li l-Gvern ser ikompli jaħdem fuq diversi skemi għall-enerġija li tiġġedded. Xi ħaġa tajba li titkun għandek fost l-aqwa fil-pajjiż tal-Ewropa li għamilna ħadna ċertu percentaġġ ifieri mhux ħażin. U minnu nifsu dak juru li sforz li qed nagħmlu biex ikollna enerġija rinnovabbli, ma qed ngħidu enerġija rinnovabbli apparti ifieri li naqas it-tniġġis li huwa detriment ħanitek għas-saħħa u anke l-effiċjenza importanti ħafna, però ovvjament dan ħajġibu ċertu challenges miegħu, speċjalment f'pajjiżna bħala gżira, aħna Malta hija pożżej, għal ma tistax tuża aktar mill-art li għandek. Il-Ministru Mizzi qal kif l-akbar sfida hi li kull ma jgħaddi qed tiżdied dejjem id-domanda tal-elettriku frott tkabbir fil-popolazzjoni u tkabbir ekonomiku. Id-domanda tal-elettriku qed tiżdied. Allora meta tiżdied id-domanda tal-elettriku, jekk inti 10% ta' dik id-domanda kien qabel kien ammont, illum li d-domanda għaliet 10% huwa ikbar. Mela għandek challenge kbar biex inti tilħaq dak l-10% ħanejtek ta' domanda illi qiegħda issa tiżdied. Intant, il-mira tal-Unjoni Ewropea f'dan ir-rigward huwa li sas-sena 2020 l-Unjoni Ewropea tkun laħqet il-mira ta' 20% ta' enerġija rinnovabbli bil-pajjiżi membri flimkien laħqu l-mira ta' 17.5%. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.